Raġel ta' 47 sena mill-lim weġġa gravi wara li ħabat farblu bil-karotza. L-inċident seħal ħabtu ta' sitta tal ħadd fil-ħodu fi triq l-imdina fazzebuċ. il pulizija marret minnu fi fuq il-post fejn mill-law investigazzjonijiet li saru il-rizulta li Toyota Vitz misju għam raġel kienet ħabtet farblu bis sewik kellu bżon l-assistenza medika. Wana għanata lajnuna minn tim mediku u tiħet l-spsal mater dejba bolanza ċertifikat li sofra gravi. Sewiq ta' motor indarab gravi ta' traffiku f'ajntu fiħa il-kas seħi s-sib tal-ħamta ta' s-satajn u nof sinar fitri għajntu fiħa. Min s preliminari rizulta li raġel ta' 65 sena min naxxar xar kienet isuq mutur, til fil-kontroll u kontrol ma' barrikati tal-konkos. U għanata lajnuna min timed guti jħed l-isptar Mater terdej babulanza fejn ċertifikat li sofra ġriħi gravi. L-investigazzjoni dwar dawn l-incidenti għadu ma'